Il-ħamis fil-għaxija l-Partit Laburista organizza Business Forum għal rappreżentanti diversi mis-settur tan-negozju u msieħba soċjali. Matulu saret preżentazzjoni biex kompla jkun spjegat b'mod dettaljat il-pjan tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar proposta oħra l-qasam tal-enerġija li tolqod direttament il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Gvern ġdid jintroduċi sistema li tassigura li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jibdew jintbagħtu b'mod regolari u kull meta jitlob il-konsumatur. Se nassiguraw li l-kontijiet jibdew jintbagħtu bi frekwenza stabilita biqbil skont l-għażla tal-konsumatur stess. Jiġifieri, il-konsumatur ħanatuh options. Trid tirċievi l-kont tiegħek kull xahar, trid tirċievi l-kont tiegħek kull 3 xhur, trid tirċievi l-kont tiegħek kull 6 xhur. Ħajkun hemm options differenti illi jgħinu fl-ippjanar. Dan flimkien ma' options oħra illi ħajkunu qegħdin jiġu eżaminati. Imma dak twassal biex in-negozju u l-familja tispiċċa dik l-inċertezza li xi kultant twassal biex ukoll id-disposable income anke jekk ikun available fil-verità ma joħroġ fis-suq. Din il-proposta tħabbret fid-dawl tal-fatt li l-Partit Laburista huwa konxju mill-prassi eżistenti li l-kontijiet jintbagħtu b'mod irregolari ħafna lill-familji u n-negozji. Wara li l-Partit Laburista ħabbar il-pjan tiegħu li se jwassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, kienu bosta ir-reazzjonijiet pożittivi minn diversi setturi tas-soċjetà. Nirrileva li kien hemm l-ewwel nett mingħand il-pubbliku in ġenerali, il-komunità kummerċjali, mingħand il-ħaddiema, kellna reazzjoni pożittiva ħafna, nixtieq ngħid. Stajna niggeġjawha kemm personalment kif ukoll minn reazzjonijiet differenti. Stajna naraw ukoll reazzjonijiet pożittivi mingħand diversi korpi kostitwiti across the board. Dan għal kontrarju tar-reazzjoni mħawda li kien hemm min-naħa ta' Lorenz Gonzi u l-Partit Nazzjonalista. Rajna wkoll reazzjoni pjuttost differenti min-naħa tal-Gvern fejn f'24 siegħa kellna 4 pożizzjonijiet min-naħa tal-esponenti tal-Gvern. L-ewwel reazzjoni kienet illi l-kontijiet ma jistgħux jorħsu. It-tieni reazzjoni kienet li din hija l-gimmick tal-millenju. It-tielet reazzjoni kienet li l-kontijiet ħajraħħashom il-Gvern stess. U r-reba' reazzjoni ta' 3 sigħat ilu kienet pratikament tgħid illi iva din tista' ssir imma tieħu iktar żmien u tiswa aktar flus. Joseph Muscat spjega kif l-istess bħall-ħaddiema u l-familji tagħhom dawk fin-negozju fl-industrija se jintlaqtu tajjeb minn żewġ naħat bir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. In-negozju għalhekk ħajgawdi darbtejn. Qed jgawdi darbtejn dak in-negozju dipendenti fuq is-suq lokali għaliex il-klijenti tiegħu għandhom aktar flus fil-but u qed jgawdi darbtejn għaliex l-ispejjeż tiegħu naqsu b'mod dirett meta l-ispiża nafu aħna tal-enerġija hija waħda mill-ispiżi li hija tewġieħ ta' ras għan-negozji kemm żgħar kif ukoll kbar. Għandek imbagħad il-punt tal-kompetittività internazzjonali ta' pajjiżna, speċjalment fil-qasam tal-manifattura u l-qasam tat-turiżmu. Apparti r-roħs fil-kontijiet, il-pjan tal-Partit Laburista jissalvagwardja il-futur tal-Enemalta. Tispiċċa jkun dik jeopardized l-Enemalta, l-ekonomija ta' pajjiżna tkun jeopardized. Jiġifieri dak huwa analiżi skjett ekonomika mingħajr l-ebda tip ta' ideat politiċi. Se jiġu salvagwardjati wkoll l-impjiegi tal-ħaddiema fl-Enemalta. Illi il-privat ħajitfa' l-finanzjament tal-units il-ġodda, il-xogħol jsir mill-ħaddiema tal-Enemalta. Jiġifieri qegħdin hemmhekk noħolqu x-xogħol u tgħidli għaliex vantaġġ għax qasam bħal dan fil-waqt li lin mill-ċertu immaġinarju kollettiv li jista' jkun hemm il-xogħol it-tip ta' skills li għandhom ħafna mill-ħaddiema tal-Enemalta they're not easy to find on the market.